Paul Borg, l-eks barman tal-każin tal-Partit Nazzjonalista f'Marsa Xlokk, xehed fil-qorti kif f'mument ta' paniku aċċetta li jaħbi l-arma tan-nar ta' Anthony Borg il-Bona. Dan seħħ wara li l-istess Bona għala daqqiet ta' arma bil-ponta li kienu fatali. Waqt li kompla l-ġuri ta' Ellen Gallia li jinsab akkużat bil-qtil ta' Anthony Borg, Paul Borg spjega kif il-Bona u ħuħ Franz ta' spiss kienu jmorru jixorbu l-każin tal-Partit Nazzjonalista. Qal kif dakinhar tal-każ, meta l-aħwa Borg kienu l-każin, il-Bona saqsih għan-numru ta' Gallia. L-eks barman tal-każin ma kienx jafu madankollu il-Bona iddubbaħ xorta waħda. Paul Borg żied jgħid li l-Bona ċempel lil Gallia u qallu biex jiltaqgħu ħajtkellmu. Fisser kif l-aħwa Borg ħarġu barra mill-każin u huwa jalaq il-każin seħħ l-inċident. Fil-qorti, ix-xhud qal li malli ħareġ barra ra persuna mixħuta mal-art u sema lil hu l-Bona jgħajjat li nqatel ħuħ. Kien hawn li Franz Borg u tfajla tiegħu tawh l-arma li kellu l-Bona u qalulu biex jaħbiha. L-eks barman qal li f'mument ta' paniku ħbija taħt dgħajsa, iżda iktar tard ħbija qrib il-mina ta' Ħall-Kirkop. Imbagħad meta l-għada l-pulizija talbuh l-arma huwa tajjilhom mill-ewwel. Waqt il-ġuri, Paul Borg qal li l-akkużat kemm il-darba mar il-każin u li 3 ġimgħat qabel kellu xi jgħid mal-Bona wara li kien ilu għal xi ħin jixrob ma' martu quddiem binthom. Qal li Franz Borg kien qallu fuq xiex kien l-inċident ftit ta' żmien wara, xi ħaġa li kienet tikkontradixxi l-istqarrija li tal il-pulizija fl-2010. Il-barman ma kellux spjegazzjoni għal din il-kontradizzjoni, iżda qal li l-akkużat kien magħruf sew għall-lob li dejn, anke ma' persuni li ma kienx jaf.